Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar il-parabola tan-naġa l-mitlufa, il-munita mitlufa u l-iben il-ħali. Tinsewx tafsu like u subscribe, grazzi li jissegwuna. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, il-mulej qal lil Mosè: Muru inżel għax tħassar il-poplu tiegħek li jint tellajt mill-Eġittu. Malajr warbu mit-triq li nawrejthom, għamlu għalihom oġol tal-metall imdewweb. Niżlu wiċċhom fl-art iqimuh u offrewlu sagrifiċċju u qalu: dawn huma l-allat tiegħek Iżrael li tellowk mill-art tal-Eġittu. U l-poplu issokta jgħid lil Mosè: jien ħarist lejn dan il-poplu u rajt li hu poplu ta' ras ibsa. Ħallini waħdi. Issa ħalli nixel il-korla tiegħi għalihom u naqridhom u lilek nagħmlek ġens kbir. Mosè mbagħad talab bil-ħnina quddiem il-mulej Alla tiegħu u qal: għaliex mulej tixel bil-korla tiegħek għall-poplu tiegħek li jint bħila kbira u bid qawwija ħrixtu mill-art tal-Eġittu. Ftakar f'Abraham, f'Iżak u f'Iżrael, il-qaddejja tiegħek li jint ħliftilhom bik innifsek u għedtilhom: inkattar in-nisel tagħkom bħal kwiekeb tas-sema u din l-art kollha li jiena wgħedt nagħtiha lil nisilkom bħala wirt għal dejjem. U l-mulej nidem mill-ħsara l qal li kien se jagħmel lill-poplu tiegħu. Inqum u mmur għand missieri. Ikollok nina minni u Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-nina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Inqum u mmur għand missieri. Oħloq fija qalb safja u Alla u spirtu qawwi ġedded fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Inqum u mmur għand missieri. Iftaħ li xuftejja Sidi u fommi xandar it-tifħir tiegħek. Is-sagrifiċċju tiegħi u Alla u l-qalb niedma, qalb maqsuma u sobiena ma twarrabiex u Alla. Inqum u mmur għand missieri. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lil Timotju. Għażiż, nizziħajr li l-Kristu Ġesu Siedna li tan il-qawwa għal dan ix-xogħol u li dderu li kienet tistħoq li l-fiduċja tiegħu u għamilni ministru tiegħu. Lili li qabel kont daj, persekutur u żebbliħi tiegħu. Iżda sibt il-ħniena għax dak li għamiltu bla ma kont naf, billi kont għadni bla fidi. Anzi, li l-grazzja ta' Siedna kienet mogħtija bil-kotra flimkien mal-fidi u mal-imħabba li hi fi Kristu Ġesu. Din hija kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox li Kristu Ġesu ġi fid-dinja biex isalva l-midinbin u fosthom li l-ewwel wieħed. Iżda jien minħabba fek sibt il-ħniena biex bija bħala l-ewwel wieħed Kristu Ġesu juri s-sabar kollu tiegħu b'eżempju għal dawk li kienu għad iridu jemmnu fih biex ikollhom il-ħajja ta' dejjem. Lis-Sultan ta' dejjem li ma jmutx u li ma jidirx li l-Alla waħdu ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, alleluja. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-biberija. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, il-Pubblikani u l-midinbin kienu jersqu lejn Ġesu biħġarhom biex jisimgħuh. U kemm il-Fariżej u kemm il-kittieba kienu jgemgmu jgħidu: nies midinba jilqandu dan u jikol magħhom. Ġesu qabad u qalilhom din il-parabola: Minu dak fostkom li jkollu mitnaġa u jitlef waħda minnhom u ma jħallix id-99 l-oħra fid-deżert biex imur wara l-mitlufa sa ma jsiba. U meta jsiba, jifraħ biha u jirfaħħa fuq spalleh. Imur id-dar, isejjaħ għandu lill-ħbieb u l-ġirien u jgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt in-naġa li kienet intilfitli. Ngħidilkom li l-istess jiġri fis-smewwiet. Ikun hemm aktar ferħ għal midneb wieħed li jindem milli għal 99 bniedem tajjeb li ma kellux bżonn ta' ndiema. Jew min dik il-mara li jkollha 10 drakmiet u titlef waħda minnhom li mhix sejra tixel il-mużbieħ u tiknes id-dar u tibqa' tfittex bil-għaqal sa ma ssiba. U meta ssiba, issejjaħ għandha lill-ħbieba u l-ġirien u tgħidilhom: ifirħu miegħi għax sibt id-drakma li kienet intilfitli.
Ngħidilkom jien li l-istess ferħ ikun hemm fost l-anġli ta' Alla għal midneb wieħed li jindem. Għalilhom ukoll. Kien hemm raġel li kellu żewġ ulied. Iż-żgħir qal lill-missieru: Missier, għatini is-sem li jmisslili mill-ġid. U dak qasmilhom il-ġid. Ma kinux għaddew is-ġranet meta ż-żgħir sar kollox u telaq minn beltu lejn pajjiż imbiegħed. U hemmhekk berbaq ġidu kollu f'ħajja mtajra. Meta ħela kull ma kellu, fuq dak il-pajjiż waqa' ġoħ kbir u beda jħoss ruħu fil-bżonn. U mar daħal ma' wieħed minn dak il-pajjiż li bagħtu fir-raba tiegħu jira l-ħnieżer. Kien jixtieq kieku jimla zaqqu imqarb il-ħarrub li kienu jiklu l-ħnieżer imma ħadd ma kien jagħtih. Imbagħad daħal fih innifsu qal: kemm l-avranti ma' missieri għandhom ħobż bix-xaba u jien hawn qiegħed immut bil-ġuħ. Ħanqum u immur għand missieri u ngħidlu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek. Ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek, żommni b'wieħed mill-avranti tiegħek. Qam u tela għalant missieru. Iżda kif kien għadu fil-bogħod, missieru lemħu u tħassru. U bġirja waħda mar inxteħed fuq għonqu u biesu. It-tifel qallu: Missier, dnibt kontra s-sema u kontra tiegħek, ma jistħoqlix iżjed nissejjaħ ibnek. Iżda l-missier qal lill-qaddejja tiegħu: Isaw, ġibulu l-isbaħ libsa u xidduwielu. Libsulu ċ-ċurket f'sebgħu u s-sandli f'riġleħ. Ġibu l-oġel imsemmen u waqtluh. Ħanieklu u nagħmlu festa. Għax dan ibni kien mejjed u raġa' qam, kien mitluf u nstab u għamlu festa. Mela ibnu l-kbir kien fl-għalqa u għaw rieġa lura kif wasal qrib id-dar sama daq u sfin. Sejja wieħed mill-qaddejja u staqsih dak x'kien. Dak qallu: hawn huk, u missierek qatillu l-oġel imsemmen għax raġa' kisbu qawwi u sħiħ. U inkorla u ma rridx jidħol ġewwa. Iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Iżda qal lill-missieru: Ara, ili dawn is-snin kollha naqdik, kelmtek ma ksirtilek qatt, u kieku qattajtni gidilini biex nagħmel ikla u nifraħ ma' ħbiebi. Imbagħad jiġi dan ibnek li bellalek ġidek ma' nisa żienja u lilu toqtollu l-oġel imsemmen. Qallu missieru: Ibni, inti dejjem miegħi u kull ma qu tiegħi huwa tiegħek. Imma kien meħtieġ li nagħmlu festa u nifirħu għax dan ħuk kien mejjed u raġa' qam, kien mitluf u nstab. Dan l-24 ħadd ta' matul is-sena u l-Vanġelu fih 3 parabboli li juri kif Alla jiġi fittixna. Qabel xejn, Ġesu jirrakkonta parabola fejn rajb mitnaġa jintebaħ l-intilfit l-waħda. Intilfet fid-deżert, allura sa tmut jekk ma ssibx min jgħinha? Ħafna raja kieku ma jmorrux ifittxu lil dik in-naġa waħda għax jippreferi jipproteġu id-99 l-oħra. Ma jġibuhiex lura u ma jifirħux biha daqskemm jagħmel ir-raj ta' din il-parabola. Raj normali kieku jgħid ma hemmx tagħmel lift naġa, imma xorta fadalla ħafna minnhom, ma tantx jimporta. Alla mhux hekk jaħsebha. Imħabtu għad-99 naġa itaqsim ħabtu għal dik il-waħda għax hi infinita. Għar-raj it-tajjeb kull naġa tiswa bla qies u jfittex li kull wieħed u waħda minnha. Fil-parabola li jmiss, mara kellha 10 muniti imma tilfet waħda minnhom. Fitxet mad-dar kollha biex issiba, avolja ma tantx kienet tiswa. Meta sabet il-munita, sejħet lil-ġirien għandha biex jiċċelebraw. Tista' tidher ferħana żejjed għal naqra ta' munita, imma daqshekk jifraħalla meta jsibna. L-aħħar parabola l-istorja ta' Liben il-ħali u jgħid ħaġa veru kera. Missier, għatini s-sem li jmislili mill-ġid. Bażikament, qed jaġixxi bħalli kieku missieru diġà miet biex jista' jieħu l-wirt tiegħu minn issa. Liben il-ħali jitlaq mid-dar
jagħmel ħwejjeġ ħsiena u jaħli flusu kollha. Imma jiddeċidi li jmur id-dar, jitlob maħfra u lil missieru jitolbu xogħol. Ma kienx qed jistenna li missieru se jsejjaħlu qatt iżjed ibnu. Imma l-missier li jħobbu jilqgħu u jagħmillu festa. Dan il-missier jirrappreżenta lill-Alla li jifraħ meta aħna nerġgħu lura u joffrilna b'xejn il-grazzja tal-maħfra. U jibqa' jfittixna għal dejjem għax jħobbna għal dejjem imqar meta nintilfu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!